Ġimgħat ta' kampanja aggressiva u ta' firda fuq l-istazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista, telefonati, emails mid-Dar Ċentrali u billboards waslu biex fil-belt reġgħet inġabret l-istess folla ta' ftit tal-ġimgħat ilu biex tieħu sehem f'mass meeting tal-Partit Nazzjonalista. Reġgħet kienet folla aggressiva l-instigata minn nies bħal Norman Vella u Defni Caruana Galizia għajtet barra u shame on you. Quddiem il-bini li minnu ttieħdu d-deċiżjonijiet bħal żieda fil-pensjonijiet, iċ-child care b'xejn u r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija, Simon Busuttil tkellem qatta bla ħabel kontra l-Gvern u l-Prim Ministru. Itlaq il-barra issa! Itlaq lil-barra! Wara ġimgħat jipprova jikkonvinċi persuni minn barra l-politika biex jitkellmu f'dan il-mass meeting nazzjonalista, Simon Busuttil kellu jdur fuq id-deputat indipendenti Marlene Farrugia li diġà tkellmet fil-protesta taż-Żonqor, Arter Gallia Salomone li mexxa l-kampanja kontra dħul tad-divorzju u Karl Grech, student attiv fl-Għaqda tal-Istudenti Nazzjonalisti. Marlene Farrugia qalet li f'25 sena fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista saħħaħ id-demokrazija filwaqt li Gallia Salomone li l-Gvern Nazzjonalista kien ħattru biex imexxi l-Borża ta' Malta tkellem dwar is-servizzi finanzjarji.